L-invitro fertilization hija raġġ ta' tama l-ħafna koppji u persuni li ma jistgħux ikollhom tfal. Il-Professur Brincat jgħid li aktar ma ddumma tiddaħħal ir-regolamentazzjoni neċessarja, numru ta' familji Maltin u Ghawdxin ser jitilfu iċ-ċans li jkollhom it-tfal, għax illum ħafna nies qed jibdew jippjanaw familja aktar tard u jiskopru bil-problema ta' nuqqas ta' fertilità tard ukoll. B'hekk l-invitro fertilization trid tiġi amministrata mill-aktar fis possibbli. Mela mbagħad dawn l-average age group bejn 32 u 35. Meta tqis li sakemm ikollok 40 success rate IVF vera jaqa', dak wara arloġġ. Minħabba nuqqas ta' regolamentazzjoni, trattament simili ma jistax isir b'xejn fl-isptar Mater Dei minkejja li l-apparat neċessarju ilu f'dan l-isptar sa mill-ftuħ tiegħu. Kull trattament simili fl-isptar privat jiswa mal-4,000 euro u hemm 25% ċans li trattament jirriżulta fit-tqala. Sitwazzjoni li tiġi pressjoni fuq il-koppji u dawk li jaħdmu f'dan il-qasam. Ikollhom aktar pressure. Il-pressure mhux fuq biss, anke pressure fuqna. Bħalissa jsiru medja ta' 150 trattament tal-IVF ta' kull sena f'pajjiżna, meta skont id-daqs tal-popolazzjoni suppost isiru 500 fis-sena. Dan in-nuqqas hu dovut minħabba n-nuqqas ta' aċċessibilità ta' trattament. F'Ġunju 2011 il-Prim Ministru kien ħabbar li b'mod immedjat din il-liġi kellha tiġi introdotta, iżda ftit tal-ġimgħat ilu Sajt qal li l-liġi għadha quddiem il-Kabinett. Waqt il-Breakfast News.Waqt, id-deputat Michael Farrugia li kien involut f'kull kumitat parlamentari li ddiskuta l-IVF wiegħed li Gvern ġdid ser jintroduċi l-IVF f'pajjiżna. U aħna santuhom l-opportunità illi jkollhom liġi illi toħloq bord regolatorju illi jżomm intaċ dejjem mal-iżviluppi mediċi illi jkunu għaddejjin u jagħti ċans il koppji Maltin u Ghawdxin